Ikomplu joħorġu aktar stejjer ta' rabtiet mill-qrib bejn is-sit tal-kumpanija 17 Black l-allegat kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia Jorgen Fenech u persuni fil-Partit Laburista. Din id-darba rapporti fit-Times xeħtu dawl fuq abbozz ta' 33 xahar ta' konsulenzi li ammontaw għal 200,000 euro jew 6,000 euro fix-xahar, ftehim li kien sar bejn il-kumpanija BED Limited u Jorgen Fenech. Għadu mhux ċara jekk dan l-abbozz li sar fl-2016 daħalx fis-seħħ fit-totalità tiegħu, jiġifieri għal 33 xahar bi ħlas ta' 200,000 euro. Madankollu, it-Times qalu li fl-2018 BED ħarġet invoices biex jitħallsu minn Jorgen Fenech għal servizzi ta' konsulenza. Ir-rabta bejn BED Limited li kienet se titħallas l-eluf minn Jorgen Fenech u l-Partit Laburista toħroġ minn diversi fatturi. Bil-Partit Nazzjonalista jgħid li dan l-aħħar skandlu jikkonferma kif ras il-qarnita tal-korruzzjoni tinsab propju fil-qalba tal-partit ta' Robert Abela. Dan l-abbozz kien sar fl-2016 meta dak iż-żmien il-kap eżekuttiv tal-Labor kien Gino Kauki. L-istess Kauki kien iffirma l-karti ta' dan id-deal f'isem BED. Fl-aħħar sigħat, fil-fatt, ħarġu wkoll dettalji tal-komunikazzjoni bejn is-CEO tal-Labor u Jorgen Fenech li kienu qed jitkellmu dwar dan id-deal ta' konsulenzi marbuta ma' marketing. Id-dokumenti tad-deal bejn BED u Jorgen Fenech kienu nħolqu u nkitbu minn computers tal-Istazzjon Laburista One, l-indirizz tal-One u tal-kumpanija BED Limited għal diversi xhur kien l-istess wieħed. Jiġifieri, skont dokumenti uffiċjali, iż-żewġ kumpaniji kienu qed joperaw taħt l-istess saqaf fil-kumpless tal-Marsa. Dan kollu fi kliem il-Partit Nazzjonalista juri kif il-Labor huwa effettivament il fuq mill-liġi u jista' jitqies bħala best practice għal min irid jaħsel flus maħmuġin u jaħbi flejjes għaddejjin mingħand interessi kummerċjali jew kriminali. Il-kumpanija BED jidher li hija verżjoni imqassra tal-isem Brand Expo Design, inċidentalment l-istess isem ta' kumpanija li rreġistraw taħt isimhom l-istazzjon tal-Partit Laburista f'Diċembru tal-2020. Il-persuni fit-tmexxija ta' BED l-ewwel Samuel Aġus Livori imbagħad Robert Borch huma wkoll persuni qrib ħafna l-Gvern Laburista b'dan tal-aħħar saħansitra kien fil-panel li għażel li jbiegħu l-isptarijiet ta' pajjiżna lil Vitals u Steward.